Heritage Malta tikkura numru ta' siti uniċi. Wieħed minnhom huwa viċin il-Qrendi u dan huwa sit ikkunsidrat mill-UNESCO bħala World Heritage Site. Ħaġar Qim għandu madwar 5,000 sena. Biex intikom ftit perspettiva ifisser li Stonehenge fl-Ingilterra imbena wara. Il-piramidi imbnew wara. L-ewwel sejba ta' kitba fuq papirus instabet 1000 sena wara. Xi jfisser dan? Ifisser li hawnhekk hawn storja antikissima. Fl-arkivju tal-Mużew Marittimu insibu deskrizzjoni unika ta' ħaġar Qim. Deskrizzjoni li għandha biss madwar 150 sena. Immaġinaw dan. Żewġ tfajliet Ingliżi fl-1872 wasla sa Malta. Il-pjan tagħhom kien li jiġu Malta, jisibu ġuvni Ingliż u jiżżewġuh. Dawn iż-żewġ taħwa żammew dan id-djarju u fih ħallew u kitbu poeżiji żgħar kif ukoll pinġew immaġni ta' żmien tagħhom fuq il-gżira tagħna. Dan id-djarju fil-Mużew Marittimu itina dawl ġdid fuq ħaġar Qim. Dawn il-poeżiji iqanqlu memorji sbieħ ta' ġranet li tqattaw ġewwa pajjiżna. Turiżmu f'Malta ilu jeżisti għal mijiet ta' snin. U turisti baqgħu jiġu għall-istess affarijiet. Il-bastjuni sbieħ tal-fortifikazzjonijiet Maltin. Inżul ix-xemx li tara biss fil-films u kċina Maltija antikissima.